Waslet fit-tmiem mal-ħidma tal-uffiċjali Maltin tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fit-Turkija. Kif it-tnejn wara nofsinhar irritornaw pajjiżna, waslet fit-tmiem mal-ħidma tal-uffiċjali Maltin tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fit-Turkija. Kif it-tnejn wara nofsinhar irritornaw pajjiżna wara ġimgħa ta' ħidma intensiva f'operazzjoni ta' tiftix u salvataġġ. Il-membri tas-CPD marru t-Turkija dakinhar stess li seħħ it-terremot f'anqas minn 24 siegħa mit-teżżiża. 45 pajjiż offrew l-assistenza tagħhom fosthom Malta. Fit-Turkija l-ħaddiema tas-CPD naqdu ma' timijiet minn pajjiżi oħra Ewropej sabiex jagħtu l-assistenza tagħhom fil-ħidma ta' tiftix u salvataġġ. F'Malatja l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili ta' Malta irnexxilhom itellaw 18-il persuna. Iżda minkejja l-isforzi tagħhom il-persuni kollha li ħarġu minn taħt it-tifrik sfortunatament kienu mejta. Fl-aħħar ħin ġie konfermat ukoll li tim ieħor ta' 32 uffiċjal u 8 volontira jinsab preparatu lest sabiex jitla Turkija u jkompli assisti fid-diżastru li ħalla t-terremot. Intant fl-aħħar ġimgħa d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili nnieda inizjattiva sabiex jinġabru ammont ta' provvisti mill-pubbliku Malti sabiex jintbagħtu lil poplu ta' Turkija u s-Sirja. Fil-fatt dawn intbagħtu it-tnejn filgħodu fl-istess ajruplan li kien fi triqtu it-Turkija sabiex iniżżel il-ħaddiema tas-CPD lura lejn pajjiżna. Fost il-prodotti li ntbagħtu Turkija ntbagħtu ikel f'bottijiet u pakketti magħluqin, prodotti sanitarji, tinet, saqqijiet tat-tinet, sleeping bags, kutri, ħwejjeġ, torches, batteriji u powerbanks.